Fis-6 ta' Lulju li għadda dak li kien magħruf bħala Super Bowl f'Paċifil San Ġiljan reġa' fetaħ għal pubbliku fi stabbiliment rinnovat li ngħata l-isem ta' The Eden. Il-post mifrux fuq 3 solari u 4,000 metru kwadru qed jiġbor qatta attrazzjonijiet avventurużi u ta' divertiment taħt l-istess saqaf. Fost l-attrazzjonijiet ewlenin wieħed isib 20 lejn ġdida tal-bowling kompjuterizzati u 4 oħrajn iddedikati għal duckpin fejn f'dan il-każ il-boċċa tkun iżgħar u l-pins ikunu iqsar u eħxen, għalkemm iżgħar id-duckpin hija ideali wkoll għal kulħadd miż-żgħar sal-kbar. F'The Eden wieħed isib 3 kmamar sofistikati u immirati biex wieħed jiddeverti u jkanta mal-karaoke. Dawn il-kmamar jesaw bejn 4 u 14 persuna kull darba. Innovazzjoni li kull ma jmur qed issir aktar popolari wkoll madwar l-Ewropa hija l-augmented reality darts flimkien ma' qatt kbir ta' biljards u attrazzjonijiet oħrajn. Jolqot line u l-XP Arcade fejn f'The Eden insibu l-fuq minn mid-video game li inkludu lob għall-akkaniti fil-virtual reality, pinballs u saħansitra hemm post fejn wieħed jista' isarra fil-punti li jkun rebaħ. Insibu wkoll kunċett ġdid ta' X-Cube Escape Rooms li huma kmamar uniċi li anqlu l-kurzità imma mhux biss għax joffru wkoll sfidi b'attivitajiet eċitanti. Ma nistgħux ma nsemmux l-arena ta' Lasertech li minnha nnifisha hija attrazzjoni oħra ġdida. Ir-restorant u l-qudiem se jkun qed jinfetaħ ukoll terrace bar għal kull min irid jieħu bibita qasira f'ambjent uniku. Wara li dawwarna mal-post il-kap uffiċjali tal-operat Stefan Borg spjegalna li The Eden kien maħluq bil-ħsieb li joffri ċentru għad-divertiment għall-familja kollha b'dimensjoni ġdida u għatana titwila lejn il-viżjoni ta' The Eden għażmien li ġej. Il-viżjoni tagħna hija li noħolqu destinazzjoni ta' divertiment bħalma nsibu barra minn xtutna. Nixtiequ nofru post sigur fejn it-tfal żgħażagħ u adulti jistgħu jiltaqgħu jqattu nofs ta' nar, jiddivertu u jissoċjalizzaw. Barra minn hekk The Eden huwa post ideali għal team building, birthday parties u avvenimenti oħra. Bekk nistieden il-kull min qed jarana jiġi iżurna u jgawdi dal-investiment magħna.